is-soltu storja, 175 flaqwa żmien jaħsbuna ċwieċ. Żieda tal-biki, suppost għandna gvern tal-ħaddiem. Dak li ħadna taħt il-Labour fi 8 snin, konna ħad neħtaq gvern nazzjonalista fi 3 snin. Dak fil-wiċ, ħaseb li kull ħaġa ħan, l-aqwa fl-Ewropa, jekk mhux fid-dinja, tad-daħq, li kieku mhux tal-biki. Huma dawn, ftit mill-mijiet ta' kummenti fuq il-medja soċjali appena ħarġet l-aħbar li l-gvern Laburista kien se jagħti euro u 75 ċentesmu żieda għall-għoli tal-ħajja. Miżura li ħallit diżappunt kif spjegaw ħafna min-nies li l-għadda tal-budget tkellmu ma' Net News. Timux 175 thought. Dik il-kola, dik ħażina minn mela, ħażina. Dinti għandek it-taxxi. Bi wasaf 75 tagħna laqas kaffe minn hawn il-bed. Għalija bħala żieda mhux li tagħni 5 euro. U ħadd ieħor li huma inqas minn 60-175. Il-kola toħroġ, mhux fuq is-sena, fuq li għaddiet, tinsiex. Il-kola toħroġ, dik li hemm ħażin. Ma jtikx il-flus għas-sena li ġejja, għalli ġa għaddiet. Fost il-proposti li spikkaw fil-budget kien hemm il-miżura ta' trasport pubbliku, iżda xejn aktar minn dan. Anzi, in-nies jibqgħu urtati dwar is-sitwazzjoni tal-għoli tal-ħajja li ma ġietx indirizzata. Tal-injab xejn kellha tibda minn issa x'dik sena oħra. Issa, jiena skont l-opinjoni tiegħi jiena affettat kombinazzjoni fuq daw l-affarijiet. L-omenu kellu jibdaw fl-ewwel tajjar almenu. Il-trasport b'xejn pereżempju tgħid lista oħra mhix xorta jasal. Jiena għalija ma ngerdirx. Li kieku flok 75 tagħna 4 jew 5 kien ikun aħjar se pensjonant ħadd 5. Però għandi t-tifel ta' t-tifel joqot miegħi. Ħaf ħor juro zoħra fil-stipendju, biex qiegħed tifhem. Qatmu biżejjed ruħi, xejmu biżejjed. L-għoli tal-ħajja ma tafx kemm żdied. Iva, 75. Taħseb li. Imlina. Taħseb li mhix biżejjed. Kinku tajjar, Net News.